Kull wieħed u waħda minna għandu storja xi rrakkonta u dawn jista' jkun jinkludi diversi timbri bħalli int inkapaċi, dimotivat, tħossok mitluf jew qed tiffaċċja xi diffikultajiet oħra. Kont taf li fondi Ewropej jistgħu jagħtu sapport lil dawn iż-żgħażagħ? Il-Youth Guarantee Program immexxi mill-Jobs Plus hija l-għajnuna disponibbli li inti tista' taċċessa. Is-sapport jingħata b'mod individwali skont il-bżonnijiet ta' kull żagħżugħ. Diversi stejjer ta' suċċess wara li jingħataw għodda meħtieġa. Lara, li ma kellha l-ebda esperjenza ta' xogħol, kellha talent moħħbi fis-sales. Illum hija taħdem f'dan is-settur. Mark kien imħeġġeġ sabiex isegwi l-ħolma tiegħu fil-grafika diġitali. Illum hu qed ikompli jistudja f'dan il-qasam. Joanne ingħatat it-taħriġ meħtieġ biex sabet xogħol amministrattiv. Dan it-tip ta' sapport huwa provdut mill-Fond Soċjali Ewropew.